F'dan l-imiġ għandek l-għajnejn tiegħi u l-għajnejn tat-tifel tiegħek, fimt? Għamilt it-tieni trapjant, ġivin ġagwant għamilt trapjant. L-ewel trapjant kienet ta' kaħu li fungal infection, ġiviri ma tantx gawdejta għax after 15 days, mbagħad għamilt it-tieni trapjant. It-tieni trapjant li għandi llum. Ċertajt ħadtu m'ant persuna li kienet vera żgħira, ġiviri a 23-year-old, an Irish 23-year-old. Dakinhar l-għaw illum ma' 23 u għadni l-istess kornea ġifieri rnexxiet. Rajt dan il-ħanut, ġifieri xi smajt li hawnhekk fetħu din il-franchise Malta xtaqt nagħmilha. Xtaqt nagħmilha għalxiex għax għandi nista' ngħid għandi għajn mod u għandi għajn mod ieħor. U xtaqt intija rigal lil jien bqajt in kontakt mal-familjari tiegħu dan il-persuna. Normalment tiegħu toqgħod South Africa. U xtaqt intija rigal l-ispeċi ta' f'dan l-imiġ għandek l-għajnejn tiegħi u l-għajnejn tat-tifel tiegħek, illi għandhom diskrepanza qawwija anke meta tarhom. Eħe, naħseb illi kien ġest sabiħ ħadha pjaċir bih ħafna, fehmt, hija xi ħaġa sentimentali għax dajna dal-persuna qatt ma kellna ritratt flimkien, ovvjament, ma nafx nafu xulxin. Hemmhekk jisalna ritratt flimkien imma ta' għajnejna, fehmt, li bis-saħħa tiegħu llum il-ġurnata qed nara. Nipprova nħeġġeġ in-nies li ngħid kemm hija importanti li tkun organ donor. Inti ħatibqa hero anke wara l-mew tiegħek għax ma nistax ma ngħid thank you lil din persuna li dakinhar iddeċidiet li tgħid isma' jien ħankun organ donor. Funnily enough jien ma kontx donor, jekk inħeġġeġ in-nies għax nifhmhom li tibda tgħid wi wista nagħmilha, fehmt, titraskura kemm xikultant neħduha for granted. Jiġri qed niġi bżonn organu ta' ħadd ieħor meta jiena għadni skont organ donor. Tajli għamiltax ġej bżonn. Kienet eye-opener għalija għax indunajt kemm hija xi ħaġa li nieħduha for granted.